Il-bini tal-impjant tal-gaz f'delli mara fi stadju avvanzat u fi ftit ġimgħat oħra jidħol fażi importanti ħafna. Dan kien li l viċi President tal komissjoni Ewropea Marko Sefkovic li tnejn fil-ħodu beda l-impennji u Malta biżjara f'Delli Mara. Intqal bejn bejnt x-xar ta' Novembru u l biddu ta' deċembru f'pajizna se jaslu t-turbini. Dan skont il pjani komunikat ftit tax xur ilu. It-turbini se jaslu mill-Iżvetja jonħadbu mill-kumpanija Siemens. Barra minnek, jinsab fi stadju avvanzat ukoll il-bini tal-boilers. Aktar tard fuqhom se dawk bħala li huma l-elementi li jikkontrollaw l-emissjonijiet. Bil-wasla ta' din il-teknoloġija avvanzata, il-bini tal-impjant li jahdem bil gas se jikun daħal fi stadju iħor, kif spiegat id direttur kummerċjali Catherine Halpin. Yes, it's at advanced stages and over the next few months now is when we will take the delivery of all the main parts of equipment um, and thereafter we're into installation and testing um, to go live. Yeah. Fil-waqt li seta josserva l-hidma li kienet għaddejja fuq is-sit, il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea ta spiegazzjoni mill-Ministru tal-Enerġija Konrad Mitzi dwar kif dan il-proġett huwa parti mill-pjan li għandu l-Gvern fil-qasam tal-Enerġija.